Il-wara nofsinhar it-tajjeb bibtijaj Milanisti u anke mhumiex. Illum wara nofsinhar għaliex ovvjament il-partita li għadna kif segwejna kienet Milan Lazio intlabet fit-tlieta, allura ovvjament fejn soltu ngħidilkom il-lejl it-tajjeb, illum ngħidilkom il-wara nofsinhar it-tajjeb. Kif aħna nittama li tinsabu tajbin bħali, jiena ninsab tajjeb żgur illum għax rebħa meritata, rebħa mill-bidu sal-aħħar, fl-aħħar wara ma nafx kemm kienet partita li mhux somma wara ma nafx kemm minix daqshekk ma l-Lecce kienet ukoll. Għalkemm infakkar li l-Lecce kienu laqgħu l-asta. Sawa konna għandna xejn b'xejn dak il-ħin. Daw il-Lazio llum b'rispett kollu lejhom jiġifieri, però xejn m'għamlu mill-bidu sal-aħħar ma nistax nifhem x'ġara jiena x'taw fl-ewwel round. Taw nerba' f'dak il-famuż Jannar li fih terna mill-Koppa Italja, tlifna ċans li niġġieldu għall-kampjonat, tlifna s-Super Cup, naf li bħalissa u ħafna li jgħidu kontrina. Veru, verità, jew. U li kju kien hemm Champions League konna ntiru wkoll. Nirringrazzjaw l-Champions League fi frar, għaliex ovvjament għadna fiha. Però biex nitkellmu dwar il-partita tal-lum, skurjajna żewġ gows, wieħed fit-19 minuta permezz ta' Bennacer, fl-aħħar. Di jagħmlu għat-timijiet magħna u dejjem ngħid għaliex aħna ma nagħmluhiex magħhom allura. Meta tim jibda mill-goalkeeper għad-difiża biex jibda azzjoni, aħna meta nagħmlu għal-Milan Majnjan lil pereżempju Tomori, il-plejers tat-tim ieħor tarhom ġejjin kollha ġol kaxxa li jagħmlu sewwa. Kif rajt il-Lazio jagħmlu hekk, qed imma għaliex m'hemmx plejers tal-Milan jagħmluha. Mhux anzi mhux tal-Lazio, timijiet oħrajn, għax illum għamilni mill-ewwel. Fil-fatt ġara. It-tieni darba, ġifieri x'kien Marcos Antonio rċieva l-ballun minn għandek Minister Sbal Casale, Bennacer iddeċida li jmur dirett fuqu. Ħadlu l-ballun taħ l-Ġiru wara kemm huwa striker, però li ħaddemaw u mhux saqaħ biss għax daflok mela zaqqu billi jmur għall-gowl, iddeċida li reġa' lil Bennacer dieħel, qassam lil Bennacer u Bennacer ix-xuttja. Ġietu tajba wkoll ħalli d-diskors ikun ċar illi dan kif qed jikkoordina x-xutt, ix-xutt ħabatlu mal-art, ola idej goalkeeper provedel waslet saw, eżempju, u l-ballun għadda minn fuq idejh. Ġifieri tgħid kollox kien hemm ukoll il-fortuna f'dalgo, però fl-isport għall-ħares ma jkunx hemm dik in-naqra fortuna. Fortuna importanti wkoll. Huwa tajjeb li jkollok tim b'saħħtu u li jkollok l-aqwa players, però l-fortuna hija importanti wkoll. Illum, skużawni, illum il-fortuna ddeċidiet illi lilna it-tina daqsxejn il-wiċċ flok it-tina d-dar kif tagħmel is-soltu d-darba tatna l-wiċċ. It-tieni go. Tiftakru Milan Atalanta 2-0 sena l-oħra? Kien sar gowl l-istess wara l-gowl tal-Leao. Xi ħadd qabad il-ballon minn wara, eżattament kaxxa kbira, baqa' sejjer il-ground kollu qabeż xi 5 players, ix-xutt jagħmel ġemp u l-ballun daħal fix-xibka. Darba il-kontra bdejna minn din naħa tajulu il-pass Mainjan baqa' sejjer, ġirja, ma mhux qabeż xi players iktar mara ġiri, daħal għan-nofs, ra possibilità xuttja ħabat ma' Romagnoli u daħal. Anke llum ċedewlu lil Teo kif ċedewlu s-sena l-oħra f'Milan Atalanta skont supporters ta' ċertu timijiet u f'muni għal min qed ngħid. Anke llum ċedewlu. Il-verità hi li Teo Hernandez huwa plejer enormi. Bħalma hemm plejers ta' timijiet oħra, Teo Hernandez huwa plejer enormi. L-uniku nota negattiva tal-partita kienet l-inġeri li sofra Rafa Leao. Sfortunatament li tweġġa fl-10 minuta f'partita bħal din waħdek mhix xi sabiħa. Ħass il-groin, issa kont qed naqra. L-ewwel smajt il-Pioli wara l-partita, minn kont qed naqra artiklu illi tkellem l-istess Pioli fejn dan qal
illi kien u stess basikament laqallu biex joħroġ u wara l-partita raħ seren u għal dik it-tieni kuraġġ għal skont kliem Rafa ma tidirx inġeri serja. Għal però meta tkunx ħaġa muskolari dejjem tistenna l-għada. Ġifieri għada filgħodu jkollna stampa aħjar tal-inġeri tal-għaw. Ovvjament l-erba hemm logħba importantissima u kemm it-sinjal mhux inwiex begerejt. Skużawni imma l-mara għamlet l-sinjal u rispondejta. Insomma, hemm logħba importantissima derbi u nisperaw li ikollna lil-lejgħu. Naf li forsi intom ħatajdu jalla le, nifhimha, però jiena ħanibqa' ngħid jalla iva. Barra minn hekk laħwa, ħanbiddel daqsxejn is-suġġett. Nixtieq l-ewwel nett nagħti merħba lura fis-Serja lil Frosinone li l-ġimgħa l-oħra ġew uffiċjalment promossi fis-Serja u lil Ġenwa li ġew promossi uffiċjalment illum. Jiġifieri il-ground tal-Marassi dak li der li s-sena d-dieħla mhux se jkollu protagonisti fis-Serja għax il-Ġenwa qegħdin bi u għax is-Sampdoria jidher li ħajaqgħu. Jidher li veru Sampdoria ħajaqgħu, però l-Ġenwa tingħid flok. Allura l-Marassi se jkun hemm anke s-sena d-dieħla fil-Kampjonat Taljan. Għal min ma jafx il-Marassi huwa stadju kollu Luigi Ferraris li huwa il-home ground ta' Ġenwa u Sampdoria fil-Kampjonat Taljan. U barra minn hekk ukoll nixtieq nifraħ kontra qalbi imma hekk ġrat lis-supporters tan-Napoli li rebħu l-kampjonat wara nuqqas ta' 33 sena mhux se żball l-aħħar kampjonat jekk min se żball kien fl-1990, però min ixċert fuqha. Insomma, rebħu l-kampjonat, ħudu pjaċir ħaqkom għalkemm nerġa' ngħidha li jiena Napoli ma tantx huwa xi tim li inħobb, però ħaqhom jirbħu l-kampjonat. Skudetto meritato, ħanu merek kara din minna u ħatmur għandkom s-sena d-diela, jalla s-sena ta' wara terġa' torna fuq il-flok tagħna jiena għandu pjaċir biha dis-sena. Il-verità. Però s-sena d-diela tkun għandkom u jkun ħaqkom. Ħanala il-video hawnhekk għax ovvjament li kelli ngħid fuq il-partita tal-Milan għadda, issa naraw l-ansja għall-inġeri tal-għaw għala kun nafu. Jiena ngħidilkom biss li warajja ħajkun hemm ftit reklami u eżatt wara se jidħol dak il-fit ta' editur, għalli biex ngħid mela jnek ngħidlu. Dak il-fit ta' editur, jaf niddejjaq ngħidielu, biex jidħol live għal Roma Inter. Intom li qed taraw dan il-video bħalissa tafu r-riżultat, jiena għadna ma nafux, għax jien ovvjament qed niġblu qabel, eżattament fis-6 u 26 minuta tilkom anke l-ħin eżatt. Naf li bħalissa bdiet il-logħba, però għadna ma ċekkejt xejn. Ġekk hemm xi riżultat ma nafux. Jiena nittama biss li riżultati kun favorina, ġifieri forsi dro. Nista' naraw. Insomma ħbib tiegħi ħallikom niltaqgħu ovvjament wara reklami kif għattilkom diħel id-direttur, l-editur, u mbagħad niltaqgħu nhar-l-erba' għal wara d-derbi. Nispera li fit-tbissi ma triplu Taljan dillum. Nispera. Ciao ciao ħbib tiegħi u dejjem Forza Milan. Għal-pjazza, il-ħanut il-ġdid fil-pjazza ta' Birżebbuġa fejn għandu tista' ssib ikel tajjeb bi prezzijiet raġonevoli. Inservu diversi tipi ta' pizza, burgers, insalata, ħut u għaġin, fil-waqt li għandna wkoll menu speċjali għat-tfal. Naċċettaw ukoll bookings għal birthdays u t-tliet mal-ħbieb. Għal iżjed informazzjoni, żuru l-paġni tagħna fuq il-medja soċjali. Mill-bqija, narawkom għall-pjazza.
Bitlomba, jiddispjaċini imma ddiżappuntajnik. Dan għaliex l-Inter irnexxielna noħorġu mill-Istadju Olimpiku b'rebħa importantissima ta' 2-0 kontra il-tim ta' Roma ta' Jose Mourinho. Rebħa importantissima għal l-objettivi li nidħlu mal-ewwel erba'. Kienet rebħa li ġiet wara logħba jien ikolli nsejħilha partita maskja għaliex rajna diversi lob goff waqt din il-logħba, però ħanejdu hekk, m'għandix ingorissat mill-arbitraġġ illum. Jiġifieri anzi pjuttost ngħid li naħseb ħelisielna meta ħin minnhom kellu jagħti penalty fuq hands ta' Darmian u ma tawlniex. Jiġifieri ma ngergrux nieħdu dan ir-riżultat mhux wara kollox kien suċċess mistħoq, iżda wkoll hemm il-punti ta' logħba li nixtieq nelabora fuqhom. U mill-ġdid se nerġa' nibda bil-kanta li jiena li bdejt fiha il-ġimgħa li għaddiet. Inzaghi jekk jogħġbok ġejjin logħbiet importanti ħafna. Ħallik minn Dzeko, Lukaku, Lautaro. Illum Romelu Redoskurja, Lautaro laqat il-lasta, dawn huma l-attakk titolari tal-Inter. Inzaghi jekk jogħġbok. Anke fid-dawl tal-importanza u l-gravità tal-logħba li jmiss. Lukaku Lautaro. Dzeko jekk hemm bżonn jidħol fit-tieni taqsima, ma bihom trid tibda. Għax anke llum Romelu kellu logħba tajba, Lautaro irnexxielu wkoll jilgħab tajjeb meta daħal, jekk jogħġbok coach. Huma tnejn iċ-ċavetta fost ħafna ċwievet oħra, imma nitkellmu fuq il-logħba tal-lum għax ma kienx hemm biss dawn it-tnejn li kellhom logħba tajba, pereżempju plejer li jiġini frasi Onana li ġab saves fuq wieħed minnhom kien nikkonsultaw naqra n-noti kien hemm sejf minnhom fuq Pellegrini fit-tieni taqsima kellu sejf ieħor bravo Onana illi rnexxielu wkoll iżommna fil-logħba u proset ukoll illum il-Dumfries illi ta' assist tajjeb ħafna għall-ewwel gowl li mbagħad skurja Federico Di Marco personalment fakkarni f'assist ieħor li kien ta' il-kbir Beppe Bergomi f'derbi li konna irbaħna meta mbagħad kien skurja serena bir-ras. Qed nitkellmu 88-89 inċidentalment l-istaġun li tiegħu dejjem tarawni b'dan il-flok. Voldieri, bella noħu meta daħal ukoll kellu logħba tajba. Illum infakrukom ukoll illi min jixtieq jgħid tiegħu jista' jagħmel dan fis-sezzjoni tal-kummenti illi għandna miftuħa posta hemm hija ifhimni. Nixtieq grazzi l-Libanes għaliex bis-saħħa tiegħu wkoll ġie l-gowl ta' Big Rom illum, hija issa nistennew ħanaraw għadha x'se jiġri fil-logħba tal-Anta Juventus bil-klassifika bħalissa tkun ovvjament il-lotta Champions Lazio 64, Juventus u Inter 63, Milan 61, Atalanta u Roma 58 volleri bir-rebħa tal-lum irnexxilna naqtaw naqra l-Roma. Qabel ma nkompli titlamilta bħala editur ta' din il-paġna ma mill-ġdid nifraħ li s-supporters ta' Napoli għal-rep ta' dan il-kampjonat. Kampjonat mistħoq. Personalment ukoll ferħan ħafna għal Luciano Spalletti li sa fl-aħħar rebaħ kampjonat wara li fis-sentejn li kien magħna qiegħda f'kontra kull kurrent, darba neħħewlu top players. U rnexxielu bit-tim tiegħu wkoll jiddomina dan il-kampjonat, imma fuq hekk se jkollna okkażjonijiet biex nitkellmu.
Se nipprovu wkoll nagħmel mezz li l-ġimgħa d-dieħla mal-Monza anke biex nwettaq weda li għamilt ma' ħabib kbir tiegħi illi jżomm man-Napoli illi nitla nżurhom naqra wkoll. Voldi nipprova nagħmel l-insta biex nżomm l-appuntament. Biss proset lin-Napoli għar-rebħ ta' dan il-kampjonat. Jiena mill-bqija llum ma tantx għandi xi nżid, biss qabel ma nagħlaq dal-programm u mmur nara naqra x'se jagħmlu l-McLaren fil-kwalifikazzjoni illi ma tantx hemm affarijiet sbieħ ma fuq hekk se nitkellmu nhar it-tnejn. Grazzi kbira lill-sponsors tagħna li huma The Barber Room għal pjazza u Your Beauty Essence fossotu nħeġġitkom biex tużaw is-servizzi tagħhom għax indirettament tkunu qed intgħinu lilna l-Kamra Sportiva tkompli tikber, grazzi wkoll lil dawn l-sponsors illi juru fiduċja fil-Kamra Sportiva. Infakkarkom ukoll illi dan il-programm u ftit ieħor se jkun fuq l-istazzjoni uffiċjali tagħna fuq YouTube. Inħeġġitkom biex tidħlu hemm ukoll u tafsu subscribe ħalli ma titilfu fejn il-kontenut illi noħorġu. L-appuntamenti tagħna li jmiss huma għada fil-aħħirja ma' Mark u Malko Bajt. Nipprova noħorġu ħabta tas-sitta bir-reazzjonijiet tal-logħba Liverpool Brentford u Atalanta Juventus li terġgħu tarawni nhar it-tnejn biex nanalizza il-Grand Prix ta' Miami kelli għal naħseb għal McLaren ħadkun xi diżastru u ġud skawti fejn jidħol West Ham Manchester United. U mbagħad l-erba' migżon ieħor li jitratta d-derbi ta' Milan. Jien min-naħa tiegħi no comment. Min issa nikkumment issa nikkummentaw nhar l-erba' wara l-logħba. Ħudu ħsieb il-lejl it-tajjeb, il-kumplament tal-weekend it-tajjeb u sempre Forza Inter.